ħajber ninżdawru telfa f'rebħa dwar l-jum qelbu li naxxar Lions bl-iskor ta' 2-1. Kienu naxxar li marru fil-vantaġġ e kif wara corner insidjus mill-Emin Moti minn Wesley Garcia Nogueira, il-goalkeeper sakko naqas mill-Iklerja bil-ballun jaqaf saqal l-attakkat naxxari li ġie fawljat fil-kaxxa qabel se tikkonkludi. Mill-penalty l-istess Garcia Nogueira b'tefa' il-ballun fix-xibka għall-vantaġġ naxxari. Hibernians kisbu il-gowl ta' draw fl-34 minuta wara li Bjorn Christensen der jiġi mill-qud frażu minn difensur ta' naxxar, il-referee ordna penalty biex kien Alex Bruno da Sosa illi għamel l-iskor 1-1. Fit-52 minuta Hibernians marru fil-vantaġġ għal dak li kellu jkun il-gowl ta' rebħa kontra attakk veloċi ta' Alex Bruno da Sosa li qassam lil Jurgen de Gabriele li żmarkat kif kien ma sab l-ebda problema jitfa' il-ballun fix-xibka. Riżultat finali, naxxar Lions 1, Hibernians 2, ikkontrolla din il-logħba referi Daniel Portelli, Alex Bruno de Sosa Silva ta' Hibernians ġie magħżul bħala l-plejer tal-logħba.